3, 2, 1. Liftoff of the Falcon 9. Biċċa minn rocket li tiżen 4000 kilo ħabtet fil-qamar. Ir-rocket Falcon 9 u tal-kumpanija SpaceX. Kien ilu fl-ispazju minn Jannar tas-sena l-oħra. Miegħu kienu tellaw żewġ landers, waħda kienet niżlet fuq il-qamar b'suċċess, l-oħra krexjat. Ma' TVM News il-professur Joseph Borch spjega li l-każ isseħħ waqt li r-rocket kien qed idur bejn id-dinja u l-qamar. Ma kienx hemm il-ħsieb li din tinżel fuq il-qamar, però fil-fatt b'changes jew kambjamenti fil-gravità, raġġi solari, dina b'mod mhux ikkontrollat u mhux pjanat niżlet fuq il-qamar, ħabtet mal-qamar. Il-professur Borch qal li hu normali li oġġetti jaħbtu mal-qamar billi dan m'għandux atmosfera. Din it-tip ta' ħabta mal-qamar tiġri darba kull ġimgħa b'meteoriti normali li nsibuhom fis-sistema solari tagħna. B'differenza iżda qal li dik ta' SpaceX kienet xi ħaġa magħmula mill-bniedem. Istaqsejnieh jekk din il-ħabta tistax tissarraf f'periklu għad-dinja. Suppost ma ħnissi naraw l-aljeni u laqqas naraw xi forma ta' Armageddon ġejja lejn id-dinja hija safe. Mistoqsijek dak li seħħ jistax iservi ta' twissija għal missjonijiet oħra fl-ispazju, il-professur Borch wieġeb indubjament iva. Qal li t-tendenza hi li anke minħabba t-tiġrija bejn il-punent u l-vant dawn il-każijiet jistgħu jkunu aktar spissi. Tiġri darba mod, ma jekk din ħad tiġri tant frekwenti, damet inti inkalja ir-rocket fuq il-qamar, daw ħajibqgħu hemm. Iġdaw oġġetti mekkaniċi, ta' ħadid, ta' bija differenti, kapaċi jkun hemm effetti jekk mhux fuq il-qamar dirett, għal min irid jibgħat missjonijiet jew jinżel fuq il-qamar. Mal-medja internazzjonali, l-Aġenzija Spazjali Amerikana, in-NASA, qalet li mistennija tiġbor l-informazzjoni kollha dwar il-każ biex tirfina l-mod ta' kif jiġu segwiti l-oġġetti fl-ispazju. Filwaqt li l-komunità tax-xjenza qed tistenna biħġara l-ewwel immaġni tal-impatt.